Permezz ta' ittra mibgħuta mill-avukat tiegħu il-kap tal-iskola primarja ta' Ħalaxa kien akkuża lil dan l-istazzjon illi s-servizzi li xandru ma kinux legalment korretti u sostna li l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu huma foloz. Fl-aħħar jiem One News kompla jsegwi miqrib rapporti dwar il-kap tal-iskola primarja ta' Ħalaxa ta' allegazzjonijiet ta' fastidju anka sesswali verbali fuq xi membri tal-istaff tal-istess skola. Female mibgħuta mid-Direttur Ġenerali tad-Direttorat tal-Servizzi Edukattivi Mixlin Xiberras ġejna informati li ntara parir legali mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-parir legali li ngħata kien illi jittieħdu passi dixxiplinarji kontra il-kap tal-iskola. Id-Direttorat tal-Servizzi Edukattivi spjega li qabel fittex il-parir legali għamel investigazzjoni preliminarja sabiex jiġbor aktar dettalji dwar l-allegazzjonijiet, dan peress li dawk li tresqu kienu pjuttost vagi. Issa fuq il-parir tal-Avukat Ġenerali se jitwaqqaf bord dixxiplinarju sabiex jibda l-proċess. One News huwa informat li quddiem dan il-bord mistenni jitraw jiġdu madwar 40 persuna. Intant, grupp ta' għaliema u LSAs li qed jappoġġjaw lill-kap tal-iskola għaddew ittra lil One News li fiha ċaħdu l-allegazzjonijiet li saru kontra il-kap tal-iskola. Fl-ittra dawn l-għaliema faħru l-ħidma tas Sormast u kif huwa biddel wiċċ l-iskola minn waħda ta' telqa għal ambjent sabiħ. Semmew diversi inizjattivi oħra liħa u nuri illi rebħet l-iskola.